Illum nagħmlu t-tifkir ta' San Stefanu ewwel martri. Kull ma nafu dwar San Stefanu nafuh mis-6 u mis-7 kapitli tal-Atti tal-Apostli. San Stefanu kien ludi iżda minn kultura Griega. Ismu bil-Grieg ifisser kuruna. Sar dixxierpu ta' Ġesu wara l-ascensjoni u ntgħażel biex ikun wieħed mis-7 djakni. Il-kelma djakni ġie mill-Grieg diakonija li tfisser servizz. In-numru ta' ansara kienet joktor, dawk li kienu ta' kultura Griega dew igergru li n-nies romol tagħhom ma kinux jieħdu ħsiebhom bħalma kienu jieħdu ħsieb ir-romol tal-Lut. L-apostli ma setgħux iħallu l-kelma ta' Alla biex jaqdu fl-imwejjed, għalkemm talbu l-komunità biex jażlu 7 irġiel prudenti u twajbin biex jagħmlu dan ix-xogħol. L-ewwel li għażlu kien San Stefanu, żagħżugħ mimli bi spiritu u bl-erf. Kellu inizjattiva straordinarja, għamel bosta ġubijiet u kien jitkellem b'erf u b'enerġija hekk qawwija li ħadd ma kien jista' jirreżistih. Illu ċelu kontrih u billi ma setgħux ilaħqu mal-erf tiegħu ċlewh quddiem is-Sinedriju li kien qed jinsulta l-liġi ta' Alla u ta' Mosè. Huma karkruh barra mill-belt u ħaġruh. Hekk sar l-ewwel wieħed li taħajtu għall-fidi tiegħu f'Ġesu.